Noel Borch Hedley daħal jaħdem fil-Ministeru tal-Finanzi ta' Tonio Fenek grazzi għall-eks segretarju ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Joe Saliba. Meta kien qed jixed f'kawża tal-libell li Tonio Fenek fetaħ lil-medja, Borch Hedley xed li kien jinsab la xogħol meta Joe Saliba ċempillu biex jistaqsih jekk huwiex interessat li jaħdem fil-Ministeru ta' Tonio Fenek u beda jaħdem hemmhekk f'April tal-2004. Joe Saliba li kien il-moħħ ukoll wara l-JS List, il-lista ta' negozjanti u kontratturi li kienu jagħtu d-donazzjonijiet lil Partit Nazzjonalista, kien jażel persuni speċifiċi biex jaħdmu fil-Ministeru tal-Finanzi, kif xed Borch Hedley. Fl-2010 Borch Hedley li kien is-segretarju privat ta' Tonio Fenek ammetta mal-pulizija li kien irċieva rigali mingħand l-Aħwa Montebello sidien tal-lukanda Ġerma. Borch Hedley qatt ma der komdu jgħid għalfejn ingħata l-flus. Fil-bidu ammetta li kien irċieva rigala l-kampanja ta' Tonio Fenek u għall-Partit Nazzjonalista u aktar tard kien qal irċieva rigali għalih innifsu biex jintervjeni f'multi li l-Aħwa Montebello kellhom iħallsu lid-dipartimenti tal-Gvern. Il-gravità tal-każ kienet qamet meta kien ġie allegat li l-kontratturi Montebello kienu qed jagħmlu xogħol fir-residenza privata ta' Fenek bi pjaċir. Fix-xhieda tiegħu Borch Hedley ma ċaħax li l-Aħwa Montebello kien ikollhom laqat privati ma' Tonio Fenek fl-uffiċċju tiegħu. Mistoqsi jekk kienx ikun preżenti għal laqat, Borch Hedley wieġeb qatt. Hedley sostna li huwa dejjem aġixxa fuq l-istruzzjonijiet ta' Tonio Fenek, dan meta beda jispjega l-appuntamenti li kienu jsiru għall-Aħwa Montebello fil-Ministeru u meta kien jiċċekkjalhom xi ħlasijiet pendenti li kellhom mad-dipartimenti. Borch Hedley lanqas ma ċaħat li l-Aħwa Montebello kienu jiġu l-Ministeru b'ċekkijiet jiffinanzjaw il-kampanji ta' Fenek u l-Partit Nazzjonalista. Borch Hedley qal biss li ma jafx u li ma jiftakarx kemm il-darba ġew b'ċekkijiet.